It-tieni qari huwa wieħed qasir meħud mill-Littra lill-Ebrej, kapitlu 12 u nibdew naqraw minn vers 12. L-awtur jgħidilna hekk: Għaldaqstant saħħu l-idejn imħeddla u l-irkobtejn mitluqa u għamlu modijiet dritti għal saqajkom sabiex is-siq zoppa ma tisfax żlugata imma aktarx titfejjaq. Fittxu sliem ma' kulħadd u l-qdusija li mingħajrha ebda wieħed mu se jara s-sit. Amen. Missieta smewit nitolbuk sabiex hekk kif inti tassigurana illi tafna fid-dettalji kollha tagħna, fl-irqaqat kollha illi jiġrulna, kont tafna minn qabel ma eżistejna. Difatti ismijietna kienu diġà miktuba fuq il-ktieb tal-ħajja tiegħek. Ma mulej ukoll mit-tnissil tagħna inti kont taf kif konna qegħdin nintiżġu f'ġufhomna u qabel ma għexna mqar ġurnata waħda kont diġà taf kemm ġranet huma maqtuwa għalina. Erf bħal dan huwa tal-għaġeb. Huwa lilin mill-fehma tagħna. Maħna mulej inħarsu lejk bħala Alla infinit fil-erf, fit-tarif, fil-imħabba u wkoll fil-qdusija. Ntolbuk għalhekk mulej biex kif aħna nisimgħu issa kelmtek mxandra lilna għatina illi ma taqax la fuq dnejn torox u lanqas fuq qalb iebsa, imma ħatkun il-kelma tiegħek bħal dik iż-żerrija miżruha f'art maħruta. Art ippreparata għalija sabiex tnibbet u tagħti l-frott tagħha. U dan tolbuh għal ġieħu l-glorja ta' ibnek Ġesu. Amen. Amen. Min ġurnata għall-oħra x'inhu għalan tiegħek fil-ħajja? Bħala Kristjan, bħala wieħed imsejjaħ u issa tinsab fis-saltna talla. X'inhi l-ambizzjoni tiegħek? Naħseb ambizzjoni illi ċertament għandha tkun fuq qudiemnet fil-lista ta' prijoritajiet tagħna bħala dixxipli ta' Sidna Ġesu hija proprjament li nagħtu każ x'qed jgħidilna l-awtur tal-Ittra lill-Ebrej fejn jgħidilna fittxu slima kulħadd u l-qdusija li mingħajrha ebda wieħed ma jara l-sit. Fittxu l-qdusija li mingħajrha ebda wieħed ma jara l-sit. Tgħidli xi tfisser din? Kif qed tifhimha eżatt? Kif qed tifhimha? Ebda persuna, ebda bniedem ma jara wiċċ Alla jekk ma jkunx qaddis. Fittxu l-qdusija u l-kelma hija kelma qawwija ħafna. Hija l-istess kelma li tintuża ippersegwita, meta xi ħadd jippersegwita xi ħaġa ġifi ma jtieħx nifs. Ġifi nkollu jfittixha, għaliex irid jaqbadha. Illi jagħmel l-almu kollu tiegħu, jagħmel kull sforz, jimpenja ruħu biex attwalment jikseb din il-qdusija li Alla qed jgħidilna għandna bżonna, jeħtieġ li jkollna din il-qdusija altrimenti ma narawx wiċċ Alla. Il-taqdis personali tagħna huwa importantissimu. Importantissimu li aħna nkunu konxjament kuljum neżerċitaw ruħna, nużaw il-mezzi tal-grazzja tagħAlla fit-talb, fil-qari tal-Iskrittura, fil-meditazzjoni, fix-xirka tal-aħwa, fil-qima tagħna lilu biex attwalment insiru aktar u aktar nies qaddisa. L-idea ta' qdusija hija li wieħed huwa isseparat għal użu sagru. Mela allura il-Kristjani, id-dixxipli ta' Ġesu, huma msejħa biex ikunu imwarba għal Alla. Filwaqt li għadda qegħdin ngħixu f'dinja fejn irridu nagħmluha ma' nies ħżiena, anke ma' nies qatej u midajja, tajjeb, Alla qed isejħilna biex ngħixu ħajja isseparata għalih. Ġesu qal li aħna
u ħadna mid-dinja, għażilna għalih innifsu biex immorru nagħtu l-frott li jkun ta' ġieħu ta' glorja lil Alla. U ċoħe biex aħna nikbru f'dawk il-virtujiet illi joġbu lil Alla, l-imħabba, l-ferħ, is-sliem, is-sabar, il-paċenzja, il-fedeltà, il-kontroll fuq nfusna. Alla meta għamel il-bniedem għamlu qaddis. Għamlu għaref, għamlu tajjeb, il-bniedem waqa' minn dik il-qagħda u Alla issa jinsab f'dan il-proġett ta' restawrazzjoni li Alla qiegħed jirrikjamana, qiegħed irid jirbaħna lura għalih innifsu. Alla huwa l-awtur ta' kull qdusija. Alla huwa l-għajn u s-sors ta' kull qdusija. Lejh iridu nħarsu, fuq iridu niddependu biex attwalment iva jirnexxielna nobdu dak li qalilna l-awtur. Fitxu l-qdusija li mingħajrha ebda persuna ma tara lill-mulej. La darba l-mulej huwa qaddis, aħna Alla jirrikjedi minna li iva nkunu wkoll qaddisin, li nkunu safja fi ħsibijietna, safja f'emielna, puri wkoll fid-diskors tagħna. Fil-ktieb tal-Levitiku, kapitlu 19, il-mulej kellem lil Mosew qallu, kellem il-miġema kollha ta' Iżrael għejdilhom għandhom ikunu qaddisin għax jien il-mulera tagħkom qaddis. Alla jrid illi il-poplu kollu tiegħu, kull individwu illi l-koll flimkien nikkomponu il-poplu tiegħu iridna nkunu nafu illi jeħtieġ nkunu qaddisin. Mifrudin għalih. Alla huwa Alla ta' qdusija li ma bħala. Darba l-profeta Eżajja kellu viżjoni ta' Alla fit-tempju, jirrakkonta u jgħid fis-sena ta' mewt is-sultan Użżija rajt li s-sit qiegħed fuq it-tron merfuħ u eżaltat bil-kurkar tal-vestwarju tiegħu jimla t-tempju. Is-serafini kienu waqfin fuq u kull wieħed kellu siġwienaħ bit-tnejn jagħti wiċċu, bit-tnejn jagħti saqajh, bit-tnejn kien itir u wieħed kien jgħajjat il-ieħor u jgħid x'aħsbu li fil-preżenza ta' Alla x'kienu qegħdin jgħidu lil xulxin dawn l-anġli qaddisa ta' Alla. Qaddis huwa l-mulej Alla tal-eżerċiti. L-art kollha hija mimlija bil-glorja tiegħu. Alla li jimmanifesta l-qdusija tiegħu fis-smewwiet fil-preżenza ta' anġli tiegħu. L-anġli wkoll jgħidu illi l-art kollha hija mimlija bil-glorja tiegħu, mimlija bis-sebħ, bil-magnifiċenza, bil-majestà tiegħu. Il-bniedem ta' fidi jara din il-glorja, anke fl-iċken ħwejjeġ. Alla għandu ħafna attributi. Nistgħu ngħidu li Alla huwa tajjeb, huwa fidil, huwa għaref, jinsab kullumkien, jaf kollox, dan kollha attributi tal-Alla. L-aktar waħda enfasizzata fl-iskrittura bla dubju ta' xejn, hija din kwistjoni ta' riċerka. L-aktar attribut imsemmi u enfasizzat fl-iskrittura hija l-qdusija tiegħu. Li Alla huwa separat għalih innifsu, differenti minn kwalunkwe ħaġa oħra, u Alla huwa pur, Alla huwa safi, moralment safi, illi b'ebda mod ma jista' jagħmel liċken ħasen, imma jagħmel biss it-tajjeb. Aħna nitennew u nifirħu meta naqraw fl-iskrittura Alla huwa mħabba. Vera? Ġwanni darbtejn jgħidha. Alla huwa mħabba. Min iħobb jammar falla u Alla jammar fih. Però l-istess awtur Ġwanni fl-istess ittra tiegħu jgħid Alla huwa dawl u fih m'hemm dlam xejn affattu. Alla huwa dawl. Ja s-simbolu tal-qdusija tiegħu. L-enfasi tal-iskrittura ċertament hija fuq is-safa u l-qdusija tiegħu. Tantu hekk illi meta Eżajja raħ adurat u magnifikat mill-serafini,
Iżajija ħassu maħmuġ quddiemu. Immaġinaw il-profeta Iżajija inkarigat biex iwassal il-kelma talla lin-nies. U qal gwaj għalija mitluf jien għax jiena għandi xoftejja imnizzin u nammar fost poplu ta' xoftejh imnizza. Imma Alla ħafirlu lill-profeta tiegħu. Il-dusija tal-Alla għandha ħabta li tgerrixna, li naħarbu minnu, għax huwa tant differenti, tant pur u aħna maħniex. L-istess bħal maġralu Pietru wara li Ġesu kmandah biex jixħet iġbiek naħa l-oħra tad-dajsa u ssibu għallinhom ħut wara li kienu ilhom lejl sħiħ ma qabdu xejn. U meta Pietru ra dik il-qabda mirakoluża tal-ħut, mar nixteħed qudiem Ġesu qallu dbiet minni mulej għax jien raġel midneb. Jien raġel midneb. Il-tusija talla tikxef il-ħmieġ it-tniġġis fruħna. Però ma nix għalfejn naqtaw qalbna illa l-istess Alla li ħafer lill-profeta Iżajja jaħfer ukoll lilna. Jaħfer lilna. Alla jridna li nkunu ulied denji tiegħu. Ulied li nixbħuh. Alla nafuh bħala l-ħalliq tagħna, iva vilment u bikburija offendejnieh biħżunitna u għamilna lilna nfusna avversivi għalih, għamilna nfusna edewa tiegħu. Alla rikonċiljana. Alla ħabbibna lura miegħu innifsu tajjeb biex issa jibda jagħmel minna kapulavuri tal-grazzja tiegħu. Irid jittrasformana, irid jibdilna, irid illi meta nidru qudiemu nkunu wejn qudiemu u magħrufin minnu. M'hemmx ħlieqa li mhix manifestata qudiemu jgħidilna l-awtur tal-Ittra l-Ebrej. Ma kollox huwa espost u mikxuf għal għajnejh li lilu għad rridu nagħtu kont. Rridu nagħtu kont il-Alla meta jasal il-waqt tagħna hija xi ħaġa individwali kull wieħed waħda minnha personalment irid jagħtu kont tiegħu nnifsu lill-Alla. Jekk aħna nemmnu li hemm Alla li huwa ħalliq ta' kollox, Alla huwa leġislatur, Alla huwa dak illi jippossedina u għandu dritt jgħidilna kif għandna nikkomportaw ruħna f'din id-dinja. Tal-moħtu maniera li finalment imbagħad ikollna nagħtu kont ta' nfusna quddiem il-tribunal tiegħu. Xi nies anzi qiegħda ssir popolari din l-idea li l-Ġesu nistgħu nemmnu fih bħala Salvatur, huwa s-Salvatur personali tiegħi, però mhijiex daqshekk importanti nobdiex jew le. Jiġi nilqgħu bħala il-Salvatur tiegħi biex jaħfir li dnubieti, però illi hemm bżonn nobdiehu nkun tant metikolus u tant infettaq f'kull ħaġa. Din hija ereżija kbira, huwa żball bażiku li qegħdin jagħmlu ħafna nies delużi, nies ingannati serjament illi jaħsbu li Ġesu isalvana fid-dnubietna. Isalvana billi ħallina fid-dnubietna. Ma tagħmel sens, assolutament hija loġika illi nistgħu nkunu tiegħu fil-waqt li nibqgħu nozzu fil-ħama ta' id-dinja. Minna ma nkunu separati għalih. Le, fir-realtà Alla tagħna Kristu sħiħ biex ikollna salvazzjoni sħiħa. Mhux biss il-maħfra hija barka tremenda minn għand Alla li jaħfrilna u jassigurana li għandna maħfra sħiħa minn għandu, imma wkoll Alla jrid inaddafna. Alla jrid inaddafna. Alla mhux biss jagħtina qalb ġdida, ma dik il-qalb ġdida wkoll hija attirata lejh. Hija qalb li iva tara fil-kmandamenti tiegħu u tqishom bħala ġusti u tajbin għalina biex nosservawhom. Ħadd ma jista' jafda f'ibnu Ġesu għas-salvazzjoni ħlief billi jafdaħ mhux biss biex ikunu ġustifikati, mhux biss biex ikunu dikjarati ġusti quddiem Alla bis-saħħa tad-demm mixered fuq is-salib, imma wkoll biex ikunu santifikati,
biex ikunu imqazza, biex ikunu imwarba għalih. Mhux veru jixtiequ s-salvazzjoni dawk in-nies li ma jixtiequhx ukoll illi jagħmilhom nies qaddisa f'imġibithom. Il-qdusija hija parti integrali, hija parti mill-pakkett sħiħ ta' salvazzjoni illi Alla jagħtina. Ma nistgħux nagħżlu għalina nfusna x'irridu jew ma rridux. Kristu sħiħ ifisser salvazzjoni sħiħa. U Kristu irrid mhux biss jaħfrinna, ma bħalma qal il-mara adultera x'qalilha. Għal laqqas ma nikkundannak, mur u tidnibx aktar. Dik hija s-salvazzjoni ta' Kristu. Illi ma jħalliniex fil-gandott, fil-ħama ta' dnub, nirrepetu l-istess ħażen minn ġurnata l-oħra, imma jrid jisseparana għalih innifsu. Jekk Kristu ma jaħsilniex mill-ħmieġ ta' dnubietna, m'għandna ebda sehem fih. Mhux hekk qallu l-Pietru, l-ewwel ħadd ma rid jaħsel ir-riġlejn ta' sħabu. Ġesu qabad uħassilhom riġlejh, x'inġie kien imissu Pietru ma rridx. Qallu mulej, int taħsil ir-riġlejja. Imma Ġesu qallu jekk jien ma naħslikx m'għandek ebda sehem fija. Ġesu irid illi jaħsilna. Il-Puritan John Owen, probabbilment l-ikbar teologu Ingliż tas-seklu 17, jgħid hekk ara. M'hemm ebda assunzjoni li biha l-bniedem huwa ngannat, ebda stħajjil aktar iblaħ, ebda ħsieb daqshekk pernicius minn dan, illi persuni mhux purifikati, mhux santifikati, mhux magħmula qaddisin f'omorhom, wara mewthom jittieħdu f'dak l-istat ta' barka li tikkonsisti fit-tgawdija tal-Alla. It-tali nies mhumiex kapaċi jgawdu lil Alla u Alla mhu ebda premju għalihom. Il-qdusija ta' bilħaq hija perfezzjonata fis-sema, imma l-bidu tagħha huwa invarjabbilment ikkonfinat għal din id-dinja. John Owen qed jgħid bir-raġun illi iva Alla jibda jqaddisna minn din-dinja u dawk li mhumiex viżibbilment u prattikament qed jiġu trasformati mill-Ispiritu Santu. Dawn ma jappartenux għas-salta tal-Alla. Il-nies ġusti tarafhom bl-imġiba ġusta u qaddisa tagħhom. Il-fidi maħduma fina mill-Ispiritu Santu hija fidi illi tqanqalna, hija fidi ħajja, hija fidi li topera bl-imħabba, hija fidi li bija nersqu lis-Salvatur baptit u baċċ biex nixorbu mill-ilma ħaj, ċoe mill-Ispiritu Santu li huwa tagħna. Ġesu darba waqt festa partikolari tal-Lut qam bil-wieqfa u għajat jekk xi ħadd għandu l-għaġġ ħajġi għandi u jixrob. Min jemmen fija bħalma qalt l-Iskrittura minn ġewwa fih igerglu xmajjar ta' ilma ħaj. U forsi jekk maħniex qegħdin nifhmuh, Ġwanni nnifsu jispjega x'rid ifisser din xmajjar ta' ilma ħaj. Da qalu għall-Ispiritu Santu li kellu jingħata meta Ġesu jkun glorifikat. L-Ispiritu Santu li niżel f'Pentekosta, kull Kristjan għandu l-Ispiritu Santu, da xmajjar ta' ilma ħaj biex nixorbu minnu, biex nitqawwew bih, biex nkunu kapaċi ngħixu fis-safa quddiem Alla. Bil-fidi ngħidulu bil-ħerqa biex isalvana, mhux biss mill-infern, imma wkoll mid-dnub preżenti illi bħalissa qiegħed ifixkilna jew forsi qegħdin anke nirrepetuh vilment minn ġurnata għall-oħra. Huwa għajb dan meta ssib Kristjani illi huma ikkakmati, huma imwaħla f'xi vizzju, jew forsi diskors ħażin, jew forsi immoralità, jew kwalunkwe ħaġa. Alla jridna li nkunu safja għalih. David talbu lil Alla oħloq fija qalb safja u ġeddet fija spiritu qawwi. Spiritu qawwi tant illi iva nimxi fit-triq illi toġob lil Mulej. Kif għadna u rajna
huwa affermat illi mingħajr qudusija ħadd ma jara wiċċ Alla. Nistgħu nkunu sentimentali kemm irridu, nistgħu ngħidu li Alla ħajsalva kważi lil kulħadd. Dan huwa ħolm fieraħ. L-Iskrittura titkellem ċar u tgħidilna bil-ħafna raġunijiet għala imissna nkunu qaddisin. Għala. Ħafna raġunijiet. Jien ħansemmilkom 6. 6 raġunijiet għala imissna nikkwitaw ruħna u naħsbu aħniex verament nies qaddisa, nies xewqana biex noġbu l-mulej f'kull dettall u f'kull qasam ta' ħajjitna. L-ewwel raġuni hija din għala Alla jridna nkunu qaddisin il għaliex l-Iskrittura li hija l-kelma tiegħu. L-Iskrittura tirrikjiedi l-qdusija b'leħen awtorevoli u konsistenti. Kull fejn taqra fl-Iskrittura, infatti l-Iskrittura huwa ktieb ta' qdusija, infatti nsejħula l-Iskrittura imqazza. Għax ħarġet minn fuq Alla u ħlief tjieba, ġustizzja, imħabba u qdusija ma takmandax. Il-liġi u l-Vanġelu, il-liġi tal-Alla, l-10 komandamenti u l-Vanġelu, il-koll flimkien jaqblu illi ħajjitna għandha tkun immirata lejn il-qdusija. Ġesu pereżempju qal li jekk l-għajxin ġust tagħkom ma jkunx akbar minn tal-iskribu u l-Farizej b'ebda mod ma titlu fis-saltna smawiet. Ftit aktar tard jgħid tkunu intom perfetti bħalma missierna fis-smawiet, missierkom fis-smawiet huwa perfett. Pawlu f'ħadam l-ittri tiegħu jgħid li din hija r-rieda tal-Alla. Din hija r-rieda tal-Alla għalikom. Il-qdusija tagħkom, sempliċi. U mbagħad ikompli jkun aktar speċifiku jgħidilhom illi taħarbu miż-żena, illi tgħixu onestament, illi ma taqgħux fil-qas. U jibda allura jispjega x'inhi din il-qdusija illi hija r-rieda tal-Alla għalina. L-Apostlu Pietru jikkwota mill-Levitku li kwotajtilkom jiena fejn il-mulejjed jiena qaddis kunu intom kollha kemm intom qaddisin, jgħid propjament jisled dak il-ħsieb u japplika ħalina billi jgħid bħalma huwa qaddis dak li sejħilkom kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba kollha tagħkom għax hu miktub kunu qaddisin għax jien qaddis. Kunu qaddisin għax jien qaddis. Dik l-ewwel raġuni għala għandna nkunu qaddisin Alla jikmanda. U jikmanda matul l-Iskrittura kollha. It-tieni raġuni hija il-qdusija hija importantissima il għaliex l-iskop lan għala li bent Alla ġie f'din id-dinja hija propjament din biex jikseb għal Alla poplu qaddis. Min nies profani, min nies idolatri, min nies ħżiena, min nies maħmuġa, Ġesu qiegħed jagħmel minna nies notfa għal Alla. Pawlu jgħid Kristu ħabb il-Knisja u talu nnifsu għalija biex qaddisha. Ewwel ħaġa, biex qaddisha. Għalfejn talu nnifsu s-salib biex qaddisha. U jaħsilha bil-ħasil tal-ilma bil-kelma biex jagħmilha tidher qudiemu Knisja glorjuża, bla tikmixa, bla makja, bla difett u bla xejn minn dan, imma biex tkun qaddisa qudiemu. Dak huwa l-iskop għala Ġesu twieled fostna, għex fostna u ta' ħajtu fuq is-salib għalina biex jagħmel minna nies qaddisa. Pawlu jirraġuna l-istess meta jgħid li Ġesu miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu bih ma jgħixux aktar għalihom nfushom, imma għal dak li miet għalihom u reġa' qam. Ġesu il-Vanġelu jikkonsisti propjament f'din il-ħaġa. Ġesu talu nnifsu biex minna jagħmel poplu nadif. Titu 2 vers 14. Talu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddaf għalih nnifsu poplu li hu tiegħu imħeġġeġ għall-opri tajba.
Oswald Chambers, awtur Ingliż jgħid, Alla għandu tmiem destinat wieħed għall-umanità, il-qdusija. L-għana ewlieni tiegħu hu l-produzzjoni ta' nies qaddisa. Alla mhux magna eterna ta' barka għal bnedmin, ma ġiex biex isalva lil bnedmin għax tħassarhom, ġi salva l-bnedmin għax ħalaqhom biex ikunu qaddisin. Alla ħalaqna qaddisin, ħalaq l-Adam u l-Eva qaddisin, waqajna minn dik il-qagħda u Alla jridna nerġgħu nirkupraw, nerġgħu niksbu din il-qagħda qaddisa tagħna darba permezz tat-tieni Adam, ibnu Ġesu. It-tielet raġuni għala mingħajr qdusija ħadd ma jara lil mulej hija proprjament din, bniedem nieqes mill-qdusija qed juri illi mhux veru jemmen fil-mulej Ġesu. U allura jinsab fi stat ta' telfien. Jekk m'intix qaddis ifisser li m'intix Kristjan. Meta ta' sara dik li tfisser. Bniedem illi għadu qiegħed iħossu komdu fid-dinja u jagħmel bħalma jagħmlu n-nies tad-dinja, bażikament l-istess ħaġa, ifisser li mhux salvat. In-nies Alla jingħarfu. Spurgeon, il-predikatur Ingliż, jgħid hekk. Kristu huwa li mgħallem tal-qalb u d-dnub għandu jkun mortifikat, għandu jkun maqtul ġifieri fina. Jekk ħajtek mhix qaddisa, mela qalbek mhix mibdula u għadek mingħajr salvazzjoni. Is-Salvatur iqaddes in-niesu, iġeddidhom, jagħtihom mibeda d-dnub u mħabba l-qdusija, il-grazzja li ma tagħmilx bniedem aħjar mill-oħrajn jifalza u bla suwi. Kristu jeħles il-poplu tiegħu mhux fid-dnubietom, iżda minn dnubietom. Kristu jeħlisna minn dnubietna. Mhux biss jaħfrinna imma jagħtina l-qawwa biex naqtaw il-vizzji, naqtaw id-drawwiet ħżiena tagħna u minflokhom nirreplacjawhom b'virtujiet li jogħġbu lil Alla. Ir-raba' raġuni għala mingħajr qdusija ħadd ma jara wiċċ Alla. Il-qdusija hija l-unika prova li nemmnu fis-Sid Ġesu fis-sinċerità u nħobbuh ta' bil-ħaq. Jekk il-Kristjaneżmu x'inhu? Jekk kollok tasru l-Kristjaneżmu huwa relazzjoni ta' mħabba mas-Salvatur, vera? Hija relazzjoni, hija mixja personali, relazzjoni intima mas-Salvatur, ma' Ġesu. Diki. Ġesu jgħidilna kif nistgħu nkunu nafu ta' bilħaq aħniex ħbieb tiegħu jew le, isimgħu fi Ġwanni 14 vers 15. Jekk tħobbuni, intom se tħarsu l-kmandamenti tiegħi. Fi kliem ieħor, jekk tħobbuni, ħadkunu nies qaddisa. Nies li tisemgħu mill-leħni, mhux mis-sireni ta' d-dinja. Ftit aktar tard ikompli jgħid min għandu l-kmandamenti tiegħi u jħarishom daku li jħobbni. U min iħobbni jinħabb minn missieri u jien inħobbu u nuri li l-nifsi lilu. Jerġa' fl-istess ċirkostanzi Ġesu ikompli jgħidulhom id-dixxipli, intom ħbiebi jekk tagħmlu kull ma nordnalkom. Jekk tagħmlu kull ma nordnalkom. Ma għandniex il-konvenjenza illi nażlu liema kmandamenti minn dawk li tagħna Ġesu se nosservaw jew le. Jew il-pakkett kollu, jew inkella xejn. Intom ħbiebi jekk tagħmlu kull ma nordnalkom jien. Forsi tgħidu ma qegħdin noqsu, kollha kemm aħna qegħdin noqsu. Imma x'qalb hemm ġo fina, x'soba hemm ġo fina, x'dispjaċir hemm kull darba li aħna noffenduh il-Alla. Dik id-differenza. Dik id-differenza. Bħalma qallu David, oħloq fija qalb safja u ġeddet fija spiritu qawwi biex ma nibqax nisvija, biex ma nibqax inkun inkonsistenti fil-mixja tiegħi. Martin Lloyd Jones, predikatur ieħor, ma joqgħodx jomoda meta jgħid jekk ma tixtieqx tkun qaddis ma narax li għandek jett taħseb illi inti Kristjan. Ix-xewqa, x'inhi x-xewqa fina? Forsi nisbaljaw, iva, kull Kristjan jiżbalja.
kull Kristjan jiżbalja. Imma jekk ma tixtieqx tkun qaddis, ma narax li għandek id-dritt taħseb li inti Kristjan. Persuna li mhix qed tkun purifikata mid-dnub prattikament minn ġurnata l-oħra m'għandha ebda claim, ma tista' tagħmel ebda claim li hija salvata minnu. Għaliex? Għax l-imġiba tagħha qed tgiddeb il-Vanġelu, qed tgiddeb il-Vanġelu. Raġuni oħra li nistgħu nagħtu għala mingħajr dussija ħadd ma jara wiċċalla, illa dussija hija l-unika evidenza konkreta, ġifieri li tara b'għajnejk, l-unika evidenza konkreta u żgura illi aħna wliet Alla. L-uliet jixbħu l-missierhom vera? Vera, jiena kull familja bil-ġenituri l-uliet b'xi mod jew ieħor, xi ftit jew wisq jixbħu l-ġenituri tagħhom. U allura uliet Alla fid-dinja jixbħuh. La darba Alla huwa qaddis ukoll uliedu neċessarjament huma qaddisa. Huma qaddisa. Pawlu jgħidilna li dawk kollha immexxijin jew gwidati mill-Ispiritu Santu dawn huma wlied Alla. Dawn u mhux ħadd ieħor. Nerġgħu nisimgħu lil John Owen ħalli ħadd ma jqarraq bih innifsu jgħidilna. Il-qdusija hija kwalifika indispensabbli u neċessarja għal dawk taħt it-treġija tal-Mulej Kristu għas-salvazzjoni. Ma jwassal lil ħadd li l-ġenna li ma jkunx qazzu fuq l-art. Dan ir-ras ħaj ma jippermettix membri mejta. Ġesu huwa r-ras ħaj tal-Knisja tiegħu ma jippermettix illi kollu membri mejta. Fatti fil-illustrazzjoni li tagħna u d-dilja missieru l-bidwi u aħna l-frijej jgħid li l-frijej li ma jipproduċux frott x'jagħmel jaqtaħħom il-missier jaqtaħħom u jixidhom fin-nar. Ejjew ma nkunux delużi. Ejjew ma nitqux bina nfusna. Ejjew nieħdu l-fidi tagħna bis-serjetà. L-aħħar raġuni illi rrid nofrilkom għala mingħajr qdusija ħadd ma jara lil wiċċalla, għax mingħajr qdusija fuq l-art ma nista' nkunu preparati biex ingawdu l-Alla fil-ġenna. Għaliex? Għas-sempliċi raġuni li l-ġenna huwa post qaddis. Hemm l-anġli qaddisa u hemm erwieħ qaddisa hemmhekk. Il-pjaċir tagħhom, il-gost tagħhom hija xirka ipperfezzjonata mal-Alla. Ġerusalem il-ġdida l-amara eterna tal-qaddisin huwa hija post qaddis Ġwanni jgħidilna fiha ma jidħol xejn li ħammeġ. Xejn li ħammeġ. J.C. Ryle l-isqof Anglikan jargumenta sewwa meta jgħid jekk Alla qaddis ma jogħġbokx bħalissa. Għala taħseb illi se tkun tridu tul l-eternità. Vera? Huwa raġunament loġiku. Jekk Alla qaddis ma jogħġbokx bħalissa. Għala taħseb li se tkun tridu fl-eternità. Jekk il-qima tiegħu ma tattirax l-attenzjoni tiegħek preżentament, x'jiġielek tassumi illi se tgħaxqek f'xi futur smewwieti? Jekk il-ħażen u l-pjaċir tiegħek hawn fuq l-art, x'se jogħġbok fis-sema fejn kollox hu nadif u pur? Ma tkunx ferħan hemmhekk jekk m'intix qaddis hawnhekk. Din hija r-realtà l-aħwa. Din r-realtà. Jekk ikollna qablu lilna nfusna ma' dawn il-miri, ma' din il-preżentazzjoni biblika, iva konna ngħidu illi qegħdin infelqu. Qegħdin għadna ma laħqniex il-mira tagħna. Ma anke l-Apostlu Pawlu qal. Jgħid li dan ma jfissirx li diġà lħaqt it-tmiem, jgħid, imma ninsa l-ħwejjex ta' wara. Issa ġara x'ġara fil-passat. Fallejt kemm fallejt insa l-passat. U iġġebbet issa x'tieq illi tilħaq lan illi Alla għandu għalik preżentament f'din il-ħajja. Alla kapaċi jirrestawrana vera, irrestawra l-David avolja żbalja serjament, irrestawra lil Pietru, Ġesu feċċu u staqsih tobniet aktar minn dawn għal 3 darbiet. Vera? Ġesu raġa' laqgħu fih danu. Alla jilqa' lil-midneb nietem. Il-dak illi b'soba
brexa fil-qalb imur għandu. Alla jilqaw. Alla jridna li ngħixu b'indiema abitwali. Jekk nidimbu kuljum, ħanindmu kuljum. Ħana ma nagħmlux dak l-iżball sempliċi li ħallu l-indiema għall-għada jew għall-ġimgħa ta' wara. Indiema abitwali. Dnibt issa, indem issa. Erġa' bat it-triq. Niftakru li huwa l-ferħ tal-mulej li jkun l-qawwa tagħna, il-ferħ tal-mulej li aħna ngħixu fil-rubija miegħu, fid-dawl tiegħu. Hekk il-mulej jagħtina l-qawwa biex ta' bilħaq bħala dixxipli ta' Ġesu nagħtu prova li aħna ta' bilħaq reċipjenti tal-grazzja tiegħu u dik il-grazzja tiegħu hija operattiva fina li qiegħda tibdilna aħna nħarsu l-ġbija tal-mulej bil-fidi. L-Ispiritu Santu jibdilna biex nkunu ta' bilħaq l-ewwel nett konfidenti fina nfusna li ta' bilħaq jiena ara l-mulej x'għamel minn ħajti. Jien li kont midaj, jien li kont ħallil, jiena li kont idolatra, il-mulej issa qiegħed jibdilni fuq ix-xbija tiegħu. Dan huwa possibbli biss bil-qawwa tal-Ispiritu Santu fina. Għandna l-Ispiritu Santu, ejjew ma nberduhx, ejjew ma nxekkluhx, għal kuntrarju, ħankunu mimlin bih. Ħankunu mimlin bih biex jikkontrollana hu ħalli ta' bilħaq dusija tkun reali, tkun sostanzjali, tkun viżibbli fil-ħajja kollha tagħna. Amen.